Il-kuraġġ nofs il-fejqan. Frażi li ta' spiss nisimgħu, iżda li għal Josefa Sammut, ta' 37 sena, saret ir-regola ta' ħajjitha. Kollox beda 8 snin ilu, meta Josefa li dak iż-żmien kellha 29 sena kellha inċident fuq il-post tax-xogħol u tilfet il-vista minn għajn waħda. Sajjed ta' fil-bnazzi, iżgħar kemm il-ħajja ta' fuq wiċċa meta kienet għadha kemm iżżewġet u fl-aqwa tal-karriera tagħha baqgħet għaddejja bħajjitha u kienet taf xi trid. Id-deċiżjoni li ġib tfal fid-dinja meta tkun tlift il-vista minn għajn waħda mhijiex faċli. Però mbagħad trid tara bilanċ il-vantaġġi u l-iżvantaġġi. Tfal sbieħ jimlewlek ħajtek u ddeċidejna bħal speċi li konna tfal. U billi qisu dan kollu ma kienx biżżejjed sentejn ilu żviluppatilha problema oħra fl-għajn it-tajba. Problema li m'għandax taqsam xejn mal-inċident li kellha 8 snin ilu. F'temp ta' stentej tlajna seba' darbiet l-Ingilterra u ftit ilu indunaw li għandi sindrim rari mhux sindrim komuni li qed jaffettwa il-vista fl-għajn l-oħra li fadalli u f'partijiet oħra tal-ġisem. Viżibilment emozzjonata Josefa tkellmet dwar l-appoġġ kontinu li tingħata mill-Malta Community Trust Fund u Putino Cares. Iddeskrivithom bħala spallel kruċjali li meta ddur fuqhom għall-għajnuna qatt ma jirrifjutawk. Spjegat li fiċ-ċentru ta' Londra l-ispejjeż huma kbar u għal ħares ma jkunux Putino li joffru l-akkomodazzjoni għaliex kieku kienet tkun diffiċli biex isib fejn toqgħod u tkampa mal-ispejjeż. Għandi tifel ta' 7 snin bil-kundizzjoni tal-awtiżmu. Għalija mhux faċli nħallih warajja tbiddillu r-rutina. Imma trid tkun determinata li inti qed tagħmel għall-ġid tiegħek u għall-ġid tal-familja fuq kollox. L-om ta' żewġ tfal hija determinata li twassal messaġġi ta' kuraġġ lil kull min għaddej minn xi sitwazzjoni diffiċli. L-importanti li bniedem wieħed ma jaqtax qalbu għax il-kuraġġ nofs il-fejqan u jħares il-qoddim ġurnata b'ġurnata u dejjem jittama, jispera li il-ħajja ħadd itjieb b'xi mod jew ieħor. Dejjem nittamaw li x-xjenza qed tikber, treatment u hekk. U nibqgħu nħarsu l-qudiem.